Dħalt għal din il-kariga mhux għalija imma sabiex nagħmel impatt pożittiv fil-pajjiż. Kien dan l-appell b'saħħtu tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch f'intervista mal-ġurnalist tal-Malta Today Carla Zoppardi, dan fit-tieni jum ta' avvenimenti li jfakru l-kisba tal-indipendenza fost folla numeruża. Ma tħallx għal din il-kariga għall-ambizzjonijiet personali imma biex nara illi nħalli impatt pożittiv fuq Malta u Għawdex. Diġà bdejna naraw impatt pożittiv fuq il-poplu Malti Għawċi. Fil-Pjazza Tritoni, Alex Borch ġie mistoqsi bosta mistoqsijiet varji u beda billi tkellem dwar kif dawn il-jiem li ġejjin ser ikun qiegħed iħabbar shadow cabinet tiegħu biex ikun jista' jkompli jibni l-viżjoni l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borch spjega kif ser ikun qiegħed jirriforma minnu fih u jtejjeb din is-sitwazzjoni. Issa flimkien inkomplu nibdew nirristrutturaw l-assi tal-partit, namlu commercialization plan apposta għal-partit biex nimmassimizzaw id-dħul mill-assi tal-partit u nibdew nelbu l-ostakli finanzjarji tal-partit. Aparti minn hekk mistoqsi dwar il-kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament, Alex Borch qal li fil-ġimgħat li ġejjin ser ikun qiegħed iressa emenda biex jinbidel l-istatut u eventwalment il-partit jażel il-viċi kap ġdid. Intant rigward il-liġijiet tal-ippjanar li l-Gvern Laburista qed jipprova jdaħħal ta' malajr, Alex Borch wiegħed li Partit Nazzjonalista ser jibqa' kontra dawn is-suppost riformi, dan fil-waqt li appella lil Robert Abela sabiex jibda proċess ta' dialogu miegħu u jiddiskuti għal ġid tal-poplu mingħajr piki partiġjani. U anke f'dil kwistjoni għalhekk qed nitlob kif diġà għamel il-partit illi dawn l-abbozzi jiġu rtirati u jkun hemm diskussjoni matura u diskussjoni fejn ikun hemm qbil unanimu bejn iż-żewġ naħat. Jiena m'għandix problema, Karl, illi insibu konsens bejn iż-żewġ partiti, però fejn nissalvagwardjaw l-interess ta' kulħadd. Dwar l-iskandlu tal-Fortina u s-serqa ta' 16 miljun euro minn flus il-poplu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif hu stess appella sabiex tibda investigazzjoni mill-Pulizija u fil-fatt is-soktat investigazzjoni wara dan l-appell b'saħħtu fil-Parlament. Aħna nużaw il-poteri kollha li għandna f'idejna biex il-flus kollha jkunu tal-poplu jirritornaw lill-poplu u naraw il-art pubblika dejjem tinnata skont l-interess tal-pubbliku kollu. Rigward il-problema tal-influss kbir ta' barranin f'pajjiżna, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch wiegħed Labour Market Study sabiex ikun jista' jifhem aktar li ma huma l-aktar xogħlijiet li jiddependu fuq il-barrani u għalhekk imbagħad ikun jista' jibda jinvesti fil-Malti sabiex eventwalment jidħol f'dawk is-setturi dipendenti fuq il-barranin. Rrid nissalvagwardja il-Maltin u l-Għawċin kollha u ser nara illi kull mezz possibbli biex inkomplu ninċentivaw il-Maltin jitlu jaħdmu fl-industri differenti li hawn f'pajjiżna ser nagħmilhom. Fl-aħħar mill-aħħar ma nistgħux nibqgħu bidejna marbutin, ma nistgħux nibqgħu bil-qiegħda tissir xi ħaġa. Nibdew billi nollulhom l-istipendju minn stipendju normali għal paga minima nazzjonali biex ninċentivaw il-Malti u l-Għawċi jidħol f'dawn is-setturi u kif jigradwa niggarantullu x-xogħol garantit fis-servizzi tas-saħħa pubblika sabiex nibdew nippromovu l-Malti jidħol das-settur. Imbagħad ovvjament tibda tonqos id-dipendenza mill-barrani. Alex Borch qal billi wieħed ħidma ta' kuljum favur pajjiżna, ħidma b'enerġija ġdida li kapaċi ġġib il-bidla li hemm bżonn.